Il-Gvern ippreżenta d-dokument ta' qabel il-baġit lill-MCESD bit-tema noħolqu opportunitajiet mhux dipendenzi. Id-dokument fetaħ id-diskussjoni mal-imsieħba ekonomiċi u soċjali qabel ma jiġi ppreżentat il-baġit għas-sena d-dieħla. Il-Gvern qed jipproponi baġit li jindirizza l-faqar billi jinċentiva lil dawk qiegħda biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. B'hekk ikunu jistgħu jikkontribwixxu għat tkabbir ekonomiku. Minnu għandna nixtiequ illi norjentaw iktar lejn li nagħtu opportunitajiet u mhux inħallu id-dipendenzi. Sezzjoni tal-popolazzjoni li mhijiex qiegħda tipparteċipa qed nagħmluha l-inċentivi biex tipparteċipa. Dik hija l-istrateġija. B'dan il-mod titnaqqas id-dipendenza assoluta fuq l-Istat. F'dan id-dokument il-Gvern ippreżenta d-direzzjoni li jixtieq jagħti lill-pajjiż stabilità fuq 4 punti. Dawn huma s-sostenibilità fiskali, iż-żieda fil-kompetittività, il-makroekonomija u l-ħolqien ta' bilanċ bejn ix-xogħol u s-sigurtà soċjali. Il-Ministru Xikluna stqar li fl-2013 Malta rat tkabbir ekonomiku ta' 2.9%. B'hekk laħqet miri internazzjonali. Żied li Malta marret aħjar mir-rata medja fiż-żona euro. Ir-rata ta' nies jaħdmu żdiedet b'1.9%. Minnaħa l-oħra r-rata ta' nies qiegħda reġistrata f'Ġunju ta' din is-sena kienet 5.7% fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministru saħaq li l-mira tal-Gvern tiqpa dik li jindirizza d-deficit ta' pajjiżna bil-ħsieb li minn 2.8% jinżel għal 2.1% f'din is-sena. Għadna qed nimmiraw għal 2.1% li huwa effort kbir. Edward Xikluna rrefera żieda fin-nefqa tal-Gvern. Dan seħħ minħabba domanda finanzjarja fis-setturi tas-saħħa u l-edukazzjoni. Sosta li l-Gvern huwa kommess li jiqpa' saqajh mal-art u jilħaq il-miri tiegħu.